Il-budget urina li danu gvern bla viżjoni li ma ndirizzax l-akbar sfidi li l-Maltin u l-Awċin qed jaffaċċjaw ta' kuljum. Kien dan kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'konferenza tal-aħbarijiet li saret ħdejn il-Parlament wara r-replika għall-budget. Bernard Grech qal li l-budget ma jindirizzax il-problemi reali li qed jaffaċċjaw in-nies, ma jindirizzax il-problemi tal-għoli tal-ħajja u ma jindirizzax il-problema ta' traffiku. U qal li dan il-budget m'għamilx l-iktar ħaġa importanti, ma fassalx għal ġejjieni aħjar. Partit Nazzjonalista fil-Gvern l-ewwel ħaġa ma jibqax iberbaq flus il-poplu f'korruzzjoni, ma jibqax iberbaq flus il-poplu f'direct orders illi jistgħu jsiru kuntratti b'tendra u lura l-Gvern il-poplu jifranka ħafna aktar flus. Gvern Nazzjonalista ma jibqax jaħli u jiberbaq flus il-poplu f'persons of trust, f'mijiet, f'eluf ta' persuni li huma impjegati biex jagħmlu propaganda lill-Gvern Laburista. Kien għalhekk li Bernard Grech wiegħed ħidma ma taqta' xejn favur pajjiżna. Aħna nibqgħu kommessi li mill-oppożizzjoni imma anki meta l-popolu jagħtina l-fiduċja li naħdmu għal kwalità ta' ħajja aħjar li tixraqlek. Mhux biss fis-saħħa, imma wkoll fis-sigurtà, fl-edukazzjoni, biex inti tkun tista' tixtri il-proprjetà tiegħek biex iż-żgħażagħ tagħna jkunu jistgħu jkollhom l-opportunitajiet ġo pajjiżhom stess jekk huma jridu. Biex ikomplu jimmotivaw ruhom, biex joħolqu, biex jikkreaw, biex huma jkabbru il dan il-pajjiż kif għamlu missirietna, kif għamlu ta' qabilna u kif qegħdin nagħmlu l-ġenerazzjonijiet tal-lum. Il-kelliem mal-ekonomija u ħolqien ta' setturi ekonomiċi ġodda Ivan J. Portola għal il-Gvern żamm l-attitudni ta' qabel l-elezzjoni fejn qed jaħseb biss għal voti u mhux għal ġid tal-pajjiż. Huwa kompla li gvern li verament iħobb li l-pajjiż għandu bżonn jagħmel ħafna xogħol u jbiddel l-attitudni fl-interess tal-poplu Malti u Awċi. L-appell tiegħi lil kulħadd huwa biex kull wieħed u waħda minna ikonna r-rieda u l-kuraġġ li naraw l-affarijiet verament kif huma, li naraw l-affarijiet fl-interess nazzjonali u mhux biss fl-interess personali. Il-koll għandna dmir lejn pajjiżna u li nqumu mill-apatija li permettejna li taħkimna. Il-koll għandna dmir li npoġġu l-futur ta' wliedna u tal-ġenerazzjonijiet ta' warajna l-ewwel u qabel kollox. Min-naħa tiegħu l-kelliem għall-Finanzi Jerome Caruana qal li wara li ħriġna mill-pandemija tal-COVID-19, il-Gvern kellu ċans li jagħti importanza diretta lejn il-pjan ekonomiku. Huwa qal li l-Gvern kellu ċans ta' idea ġodda iżda għażel li jħalli l-problemi tal-Maltin u l-Awċin il-bogħod mill-baġit. Nistennejt jgħid id-dettalji tal-viżjoni li ħajoħloq. Dispjaċir ngħid illi f'diskors ta' ftit inqas minn 3 sigħat dwar dan ma smajna xejn. Kif qal il-kap tal-Oppożizzjoni, budget more of the same bi pjan ekonomiku li diġà falla. Budget li essenzjalment ma jindirizzax il-kwalità tal-ħajja li tixraqlek. Kien għalhekk li appellaw biex il-Gvern tal-Labor jikkunsidra l-kwalità ta' ħajja aħjar għal Maltin u l-Awċin minflok jaħseb biss għall-opportunitajiet personali tiegħu u tal-qalba.